It-tnejn filgħaxija, it-Tempji tal-Ġgantija fix-Xara se riservu ta' sfond għall-avveniment mużikali annwali Opera vs Pop Under the Stars. Imtella mill-Gozo Youth Orchestra fiħdan The Gozo Youth Wind Band and Orchestra, dan il-kunċert se riżewwaq flimkien ġeneri u udjenzi mużikali differenti. L-ewwel parti tikkonsisti f'arja, duetti u siltiet orkestrali mid-dinja tal-opera u t-tieni parti mbagħad tiffoka fuq mużika aktar leġġera mit-teatru, soundtracks u mużika pop. Se jiddiriġi l-kunċert Maestro Joseph Grech illi ma' TVM News spjega li l-għan tal-Gozo Youth Orchestra sa mill-bidu tagħha kien li toffri opportunitajiet liż-żgħażagħ Ħawċin biex jitħalltu ma' mużiċisti stabbiliti, Ħawċin, Maltin u anke barranin u minn żmien għal żmien itellgħu kunċerti ta' livell. Bħala kantanti residenti, is-sopran Nicola Said, il-baxx Noel Gallia u t-tenur pop Ludwig Gallia jinaqdu magħhom is-sopran mistiedna Francesca Power u l-kantanta tat-teatru mużikali Tara Azar mir-Renju Unit. Bi pjaċir ukoll nistgħu nħabbru li dis-sena ħaterġa' tingħaqad magħna kif kienet tagħmel fis-snin l-moddija Sara Bonnici li issa m'għandha bżonn nibda introduzzjoni, imma wkoll għandna wkoll pjaċir li nerġgħu nilqgħu fostna lill-kantanta l-oriġinali, lis-sopran oriġinali li għal 12 edizzjoni sħaħ kienet hi il-protagonista ta' dan il-kunċert Pamela Gius Cibrano li minn New York se terġa' tingħaqad magħna għal dan il-kunċert li jista' jkun spettakolari kif ikun is-soltu. Din hija t-tieni sena li l-kunċert se jittella fil-Park Arkeoloġiku tal-Ġgantija, iżda b'kollox ilu jittella 16-il sena.